Tiziano Kassar ta' 30 sena. Dan id-dulċir Malti ilu snin jagħmel kejkijiet u issa intgħażel minn kumpanija barranija li tipproduċi materjal dekorattiv tal-kejkijiet biex ikun l-ambaxxatur tagħha. Il-kumpanija bl-isem ta' Bakels tibgħat managers madwar id-dinja biex ifittxu dulċiera ta' livell għoli u minn dawn jintgħażel wieħed li jesebixxi il-materjal tal-kumpanija. Da kien hemm wieħed minn ta' dil-kumpanija stess li huwa l-export manager tagħhom. Ġi Malta biex nitkellmu fuq xi prodotti u mbagħad xtaq li jiġi fil-premises tagħna biex jaranni naħdem ċertu xogħol li jien qedlu li huwa nsibu tajjeb ħafna minn tagħhom. U minn hemmhekk badna triq ġifieri da tabbat li xi kampjuni tal-prodotti l-ġodda li jiena ħankun nirrappreżenta barra minn Malta ġo fiera internazzjonali lil din kumpanija biex naħdem ix-xogħol. Il-biċċa xogħol ħassir f'Novembru li ġej u ħadkun Saudi Arabja. Għaldaqstant, f'Novembru se jitla l-Arabja Sawdija biex f'fiera internazzjonali iżejjen il-kejkijiet bil-materjal ta' din il-kumpanija. Jidher li din l-esperjenza ta' ġimgħa mhux se tkun l-aħħar waħda għalih, hekk kif spjegalna lil managers tal-kumpanija diġà qed jikkoordinaw miegħu biex wara l-Arabja Sawdija jitla postijiet oħra bħal Ġordan u l-Palestina. Naturalment, din iġġib magħha ċertu sfidi. Bħala preparament jien qed nitkellem miegħu u mal-kumpanija in ġenerali biex nara dak li jixtieq huma biex jiena nagħmlu fuq l-istent tagħhom. Ovvjament nillinkjaw ħafna flimkien biex nitlobhom l-affarijiet li għandi bżonn huma jippreparawhom li biex meta nkun hemmhekk noħroġ dak ir-riżultat sodisfaċenti. Għal Tiziano dan hu unur kbir. U l-unur li se jirrappreżenta lil pajjiżna saħansitra waslu biex jibdel l-uniformijiet tad-dolċerija tiegħu dik ta' primavera biex fuqhom jinkludi l-isem tal-kumpanija barranija u l-bandiera Maltija.